L-akbar sfida li kellna hi li nsibu l-konsens. Kliem l-ambaxxatriċi tal-Awstrija Natasha Melidodi li fl-ewwel 6 xhur tas-sena kienet mitfuqa bruħa u b'ġisimha fil-Presidenza Maltija tal-OSCE, organizzazzjoni li taħdem fuq il-prinċipju tal-konsens u dak ifisser li 57 pajjiż ridu jaqblu fuq kull deċiżjoni. Fin-nuqqas ta' dan ma jistgħux jimxu l qudiem. Mistoqsija minn TVM News kif ħadmet Malta fis-sitwazzjoni fejn ir-Russja stat parteċipanti jinsab fi gwerra ta' aggressjoni kontra l-Ukrajna, l-ambaxxatriċi qalet li f'dan il-kuntest il-bżonn ta' konsens sar ħafna aktar diffiċli. Minkejja kollox u minkejja li konna nafu li se nsibu għadma jibsa, irnexxielna fil-fatt irnexxielna adottaw deċiżjonijiet illi fis-sentej li għaddew il-presidenti ta' qabilna ma kienx irnexxielhom jadottaw. Però is-sitwazzjoni tibqa' waħda diffiċli. Mistoqsija x'kien is-sigriet biex seħħ dan il-qbil, l-ambaxxatriċi Maltija attribwit dan għar-reputazzjoni ta' Malta bħala sieħeb onest. Bilna fuqhom ukoll għaliex bħala Malta sibna mezz kif inżommu dialogu u ħaddimna ħafna diplomazija tagħna. Ma morniex għal konfrontazzjoni, però rajna fejn nistgħu nsibu qbil fuq affarijiet illi nistgħu nsibu qbil fuq il-prinċipju ovvjament ma minniex differenza. Grazzi għal fatt li Malta taf tkun attur onest fuq il-livell internazzjonali dik kenitna biex nilħu dan il-kompromess u nsibu dan il-kunsens li tant huwa importanti f'din l-organizzazzjoni. Fuq kollox tisħaq li minkejja ċokon ta' pajjiżna u nuqqas ta' riżorsi umani, min-naħa l-oħra tqis dan bħala fattur biex inkunu aktar effiċjenti u għalhekk ta' vantaġġ. Daw l-aħħar 6 xhur urejna l-kapaċitajiet kbar illi għandna bħala Maltin u naħseb li impressjonajna ħafna għaliex iva l-fatt li aħna żgħar l-aspettattivi tal-pajjiżi l-oħrajn kienu minimi. Però b'dak li rnexxina nagħmlu mhux tal-li eċċedejna dak li bassu li nistgħu nagħmlu imma morna anke oltre. Mistoqsija dwar is-6 xhur li jmiss tal-Presidenza fejn Malta se titfa' l-impenn tagħha, l-ambaxxatriċi Dodi qalet li l-karatteristika li ddefinit il-Presidenza Maltija kienet id-determinazzjoni. Minkejja d-diffikultajiet illi qed insibu l-għadma hija jibsa ma konniex preparati ħadna dan ir-rwol fl-aħħar minuta. Naħseb kulħadd irrealizza kemm aħna determinati u ħankomplu. Temettajt li x-xogħol fix-xhur li ġejjin ħajjerġa' jkun kbir u tamat li Malta tella laqgħa ministerjali li tkun sinifikattiva f'Diċembru li ġej.